عارفينا mulej għalix nifna dawletijek bil-faraġ tal-qlub henna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fidnu Allas li xomulej fuq li moddi salħtina tawlidek dajfi kuna dafna midbajja taruna sabiex neħxu għal dejjem safi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Kamilleri u kolli Buttigieg. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla tal-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, atina li niċċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistoqilna naqilow il-maħfra tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-profeta Iżajja. Isimuni gżejjer, għatuni widen popli mbeda, il-mulej mil-ġuf sejjaħli, mil-ġawini ta' ommi ftakar fismi, għamil li fommi xabla misnuna, taħt id-del ta' idu ħbini, għamil minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbini. U għalli, Izrael, inti il-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar, u jiena għedt għal xejn inkeddejt, u fi xejn ħlejt saħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġuf ommi għamilni għaddej tiegħu biex għandu rreġġa lura il-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U għalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf l-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken ma jkolli qatt tax ninfixel, għal ġustizzja tiegħek salvani u ħaresni, għatini widen u fittex eħlisni. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, intwett li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza inta lija, Alla tiegħi ħaresni minit il-ħażin. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti Sidi it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti,
fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġuf ommi, inti ħatni. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek il-jum kollu l-emejjel ta' l-għajnuna tiegħek, għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom, u Alla, sa minn żożiti jien tallimtni u jiena sissa għadni nxandar eġubijietek. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik Sultan tagħna li qatt għar-rieda ta' missierek ħuduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed għal qatla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħass ruħu jitħawwat u stqar bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minkom se jittradini. Id-dixxipli qabdu jħarsu lejn xulxin, ma jafux għal min għalek. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li Ġesu kien iħobb, kien ma' ġenbu fuq il-mejda, brasu ma' sider Ġesu. Xmon Pietru għamillu sinjal u staqsieħ, għal min qiegħed tgħid? Dak kif kien mindut hekk fuq sider Ġesu staqsieħ, min hu mulej? Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bil-biċċa ħobs qabada u tal il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħa il-biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu id-dumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi ħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu, mur ixtri dak li jeħtieġ għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dawlaqt jigglorifikah. U liedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma għedt lil-Lut, hekk ukoll ngħid issa lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu jieġbu, fejn sejjer jien, inta lissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa, għalik jiena ngħid ħajti. Wieġbu Ġesu, int tagħti ħajtek għalija. Tassew ngħidlek li s-serdoq ma jiddinx qabel ma tkun ċatħatni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej. Ftit punti osra fuq dan il-Vanġelu tal-lum. Ġesu, kif jgħidilna Ġwanni,
qiegħed jagħmel l-ikla tal-imħabba u li ħabbu mal-aħħar. U jibqa' jħobb tul din l-ikla kull ġest li jagħmel. Kull ġest li jagħmel Ġesu huwa ġest ta' turija tal-imħabba tiegħu. Mu speċjali hawnhekk jidher f'dan il-ġest fejn qiegħed iħabbar it-tradimenti. It-tradiment ta' Ġuda kif ukoll it-tradiment ta' Xmun. Ġesu iħoss ruħu jitħawwad. Immaġinaw int u jien qiegħed tiekol ma' dak li taf li sejjer jitradik. Ma' dak li taf li se jaħallik jagħtik f'idejn l-edewwa biex joqtluk. U Ġesu lil Ġuda jibqa' jurih sal-aħħar l-imħabba tiegħu. Tantu hekk li ma jikxfux lil Ġuda quddiem id-dixxiepli l-oħra. Ġwanni biss isir jaf dan is-sigriet lil dak li jiena ħambil din il-biċċa ħobs fl-istess platt miegħi. Il-Ġuda jagħtih din il-preferenza, jagħtih jiekol mill-platt tiegħu. U l-isem ta' Ġuda jibqa' moħbi, l-isem ta' traditur jibqa' mistur għal għajnejn id-dixxiepli. Il-mulej jibqa' jħobb sal-aħħar. It-tieni punt li nixtieq naqsam magħkom huwa il-kelma li juża qawwija San Ġwan u daħal fih ix-xitan. Araw ma taħsbux li Ġuda kien ippossessat mix-xitan. Imma daħal fih ix-xitan ifisser daħal fih għax dan huwa ix-xitan. Ix-xitan mhuwiex dak li mpittru bil-qrun. Ix-xitan huwa ħafna ħar minn hekk. Daħal fih il-qerq, il-qarrieq. Din li tfisser il-kelma xitan. Ġuda li kien qed jgħix ma dak li hu l-verità issa jibda jgħix ħajtu fil-qerq, fil-gidba. U għalhekk jerġa' jtenni dan San Ġwan u jgħidilna u Ġuda ħareġ. Għax il-verità u l-qerq ma jistgħux jgħixu ma' xulxin. Għax id-dawl li huwa Kristu jiena huwa d-dawl tad-dinja ma jistax joqgħod ħdejn id-damm. U għalhekk Ġuda jinfiret mill-verità, jitbiet mid-dawl u ħajtu tidħol fid-dlam. Imbagħad it-tieni tħabbira ta' Xmun li se jitradih. Xmun kif nafu huwa bniedem li parla ħafna, bniedem preżentus, bniedem li ma joqgħodx tant iqis u jgħidlu ċarru tont, le jien ħaniġi miegħek tmur fejn tmur, jien se nagħti ħajti għalik. Ġesu jgħidlu int ħatagħti ħajtek huwa jien li se nagħti ħajti għalikom. Għalhekk intom ma tistgħux tiġu. U għalhekk il-Xmun kif hu jipprova jidher fuq sħabu u d-dixxiepli li hu lest jagħmel kollox għalih, Ġesu jikkalmah u jħabbar it-tradiment tiegħu imbagħad quddiem sħabu kollha. Qabel ma jidden is-serduq inġatkom ċħatni 3 darbiet. Intom ma tistgħux tiġu. Intom ma tistgħux tagħmlu dak li jien se nagħmel għalikom. Dini li tfisser. Jew
inkomplu ngħixu għalhekk din il-ġimgħa imqazza għażiża. U inħallu nitfgħu biss ħarsitna fuq il-mulej bħal Ġwanni li tefa' rasu fuq is-sider ta' Ġesu. Ġwanni huwa ixbija tad-dixxieplu li jikkontempla l-imħabba ta' Alla. Ejjew nitolbu l-mulej biex ngħixu dawn il-jiem hekk eżjies. Mhux mogħnija mobbija b'ħafna affarijiet, b'ħafna ħwejjeġ xirridu nivvintaw. Huma l-jiem ta' skiet, huma l-jiem tal-kontemplazzjoni ta' dak li Alla qed jagħmel għalina. Għal kull bniedem Alla għandu pjan ta' għena u xejn ma jista' jġib fix-xejn ir-rieda tiegħu ta' salvazzjoni. Ejjew nafdaw fih, ejjew impoġġu ruħna fil-qalb tiegħu biex hemm induqu imħabtu. Ngħidulu salvana mulej. Kristu, int ħabbejtna għall-aħħar. Mulej, ejn lill-komunitajiet kollha insara sabiex jarfu l-imħabba tiegħek minn fuq is-salib. Nitolbu salvana mulej. Mulej, inti titlobna naqduk b'imħabba, imma aħna nippreferu nkunu moqdija biet mill-qalb ta' kull bniedem li hawn fid-dinja l-għaċċa l-poter li jassar u li jeqret. Nitolbu salvana mulej. Fl-Ewkaristija aħna naqsmu l-istess ħobs. Għati lilna li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li naqsmu wkoll il-ferħ u n-niket ta' ħutna din niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Nitolbuk mulej mhix minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija. Kompli jintixħet dik il-ħarsa ta' mħabba u ħniena fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda u fuq dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla missierna tħariex lejn id-dnubiet tagħna imma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li waslitu biex imut għalina fuq is-salib bi Kristu Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek. Bħalma inti tatina sehem mid-doni qaddisa tiegħek, hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna.
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana, il-qawmien glorjus tiegħu mill-mewt, il-jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu l-qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bieħ il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena dejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej li kell tas-salvazzjoni tagħna, għal ħnina tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament qaddis li ridtu ikun il-għejxien tagħna f'din l-art bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu t-tleta Avamarijiet u impoġġu il-dawk ħutna li huma morda, it-tobba, in-nersis, dak kollha li qegħdin iduru bihom taħt il-mant ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.